Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika l-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi kiteb lill-Prim Ministru biex jesprimi tħassib tiegħu dwar l-andament tad-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-Ministri għas-sena 2024. L-ittra segwiet talba li l-Kummissarju kien għamel għal kopji ta' dawn id-dikjarazzjonijiet wara li dan ma ġewx ippubblikati kif kien isir qabel. F'Diċembru li għadda s-Segretarju tal-Kabinet wieġeb li l-Kabinet iddeċida li jkun hemm formola waħda valida għad-deputati parlamentari kollha, inkluż il-Ministri, u li dawn kienu diġà ddikjaraw l-assi tagħhom lill-Speaker aktar kmieni fl-istess sena. Il-Kummissarju qal li fehem li l-Ministri m'għamlux dikjarazzjoni tal-assi separata kif kien isir qabel, iżda biss id-dikjarazzjoni li ssir minn kull deputat parlamentari li hija inqas iddettaljata. Fl-ittra tiegħu Dr. Azzopardi qal li dan ifisser li l-Ministri mhux se jibqgħu jiddikjaraw id-dħul tagħhom, l-investiment finanzjarji u l-kontijiet bankarji tal-konjugi, informazzjoni li kienet tintalab fil-formola tal-Ministri, iżda mhux f'dik ta' deputati. U qal li b'dan il-mod it-trasparenza fit-tmexxija pubblika ħadet daqqa lura u li dan jibgħat messaġġ negattiv. Żied jgħid li d-dikjarazzjonijiet tad-deputati ma jiġux ippubblikati u għalhekk id-dikjarazzjonijiet tal-Ministri m'għadhomx aċċessibbli għall-pubbliku. Il-Kummissarju osserva wkoll li skont il-kodiċi tal-etika għall-Ministri, kull Ministru għandu jagħti r-rendikont annwali tal-assi tiegħu lis-Segretarju tal-Kabinett u qal li tneħħija tal-formola tfisser li l-Ministri qed jonqsu minn dan l-obbligu anki jekk ma tistax tittieħed azzjoni peress li l-Kummissarju m'għandux is-seta' jinvestiga deċiżjonijiet tal-Kabinett. Fl-ittra tiegħu il-Kummissarju qal ukoll li filwaqt li tħabbar tisħiħ fil-kodiċi tal-etika tad-deputati għandu jissaħħaħ ukoll il-kodiċi ta' etika għall-Ministri minħabba setat u r-riżorsi li jikkontrollaw. U għafakkar li r-rapporti tal-2020 u tal-2023 jinkludu r-rakkomandazzjonijiet ta' tisħiħ tad-dikjarazzjonijiet tal-assi u għalli dawn għandhom jiġu indirizzati minkejja li t-tibdil riċenti mexa fid-direzzjoni opposta.